Il-ħames doni li Dun Karm jitlob fuqhom u għalihom fit-tieni strofa tal-innu Malti huma id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-sliem. Fit-tieni riflessjoni nixtieq li niqfu ftit naħsbu fuq id-don sabiħ tal-ħniena. Nisnaw ngħidu li l-ħniena hija l-qalba ta' dawn il-ħames doni, għax il-ħniena ir-rigal kbir ta' Alla tagħmilna nixbħu tassew li l-ħalliq tagħna. Kunu perfetti bħalma hu perfett missieri li hu fis-smawijiet li jitbgħat ix-xita fuq il-ħżiena u t-tajbin, itella x-xemx tiegħu fuq il-ħżiena u t-tajbin. Il-mulet jgħidilna li mħabba tiegħek titkun imħabba ta' modrija, imħabba ta' kompassjoni, imħabba ta' tenerezza, dan kollu jinġabar fil-kelma sabiħa ħniena. Li tħenna l-dak li jkun, mhux biss li tgħinu meta jkun fil-bżonn, imma li l-atteġġjament tiegħek ikun dejjem li ħabbat qalb ma' qalb ma' l-proxmu tiegħek. Il-ħniena tagħmilna verament għanin kemm għandna bżonn il-ħniena. Il-ħniena ma' nfusna, il-ħniena mal-ħolqien, il-ħniena mal-ġenerazzjonijiet futuri. Ejja naħsbu wkoll li r-responsabilità li għandna hija mhux biss biex aħna nkunu ngħixu tajjeb imma li nieħdu ħsieb li min jiġi warajna ikollu l-frott tal-ħniena, tal-imħabba, tal-kura, tal-kompassjoni li nuru ma' xulxin, nuru ma' l-ħolqien u allura naħsbu wkoll f'min ġej warajna. Jiena nawgura li f'dan iż-żmien tar-randan aħna nagħmlu l-esperjenza sabiħa tal-ħniena ta' Alla. Wara kollox is-sagrament tal-qrar huwa dan huwa s-sagrament tal-ħniena ta' Alla lina. U Ġesu jgħidilna, jekk inti ma taħfilx lil-ħuk, kif tista' tippretendi li Alla jaħfirlek? U din Ġesu jinsista ħafna fuqha, aħna nitolbu maħfra ta' dnubietna l-aħwa f'dan ir-randan, ejjew nimpenjaw ruħna li naħfru lil xulxin, nuru ħniena ma' xulxin.